Fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalkirkop is-Sibt filgħodu ingħatat l-aħħar tislima lil Leonard Camilleri magħruf bħala Nardu, l-anzjan li sfortunatament tilef ħajtu fi splużjoni li seħħet fil-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe f'Novembru li għadda. Magħruf bħala Żurriqi, Camilleri kellu passjoni kbira għal piroteknika hekk kif hu kien l-ex licensee tal-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe f'Ħalkirkop. Fil-preżenza ta' bosta qraba u ħbieb kif ukoll membri ta' numri ta' qdiet ta' Ħalkirkop, il-Kappillan Fader Martin Cardona ddeskriva lil Nardu bħala bniedem bil-għaqal, twajjeb u mimli mħabba lejn in-nies ta' madwaru. U dan kuna Leonard tfarraġ fil-qalb tiegħu illi huwa jiventalna fil-magħmudija imma l-qudiem se jkun dak li jrid Alla. Fader Martin Cardona fakkar ukoll li Nardu kien bniedem b'fidi kbira lejn Alla u li huwa għalhekk li kien bniedem eżemplari għal dawk ta' madwaru. Wara l-qudies sar korteo funebri minn quddiem is-sede tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe saċ-ċimiterju ta' Ħalkirkop, korteo li kien akkumpanjat mill-banda San Giuseppe. Il-mewta traġika ta' Camilleri kienet xokka l-bosta, mhux biss għall-familja tiegħu iżda anke l-ħbieb tiegħu fejn kulħadd iddiskrivih bħala raġel b'qalb tad-deb li ħajtu ntemmitlu f'ħakkatajn propju bid-delizzju li tant kien iħobb. Fil-fatt fis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe bejn il-ħamis u s-sibt fl-intrata tal-każin poġġa ktieb tal-kondoljanzi fejn kienu bosta dawk li selmu l-memorja ta' Leonard Camilleri. Preżenti għall-funeral kien hemm id-deputati nazzjonalisti Jerome Caruana Cilja, Tony Bezzina u Stanley Zammit.